أصله سرح بسويتكم ومنه فيه السيبو حمارة مربوطة وفيه هدية قولوهم وجبوهم لي. يك شهات يجيلكم شهاجة وجبوه المولي يحتيجهم وملايب يرجع يباتهم لورا. Dan ġara biex iseħdak bikininar permezz tal-profeta meta qal ejdu lill-benzjon ara is-sultan tiegħek ġej għandek ġwejjed b'dikeb fuq ħmara u fuq fiħlu feħ ta' bħima tat-tagħmija. Id-disċipli marru għamlu kif ordnalhom Ġesu. ġibu l-ħmara u l-fiħlu idu fuqhom l-imnatar tagħhom u għad fuqhom. Għad kbir ta' nies firxu l-imnatar tagħhom fit-triq. Għad oħrajn ħataw xi frijaj mis-siġar u firxuhom mat-triq. Il-folo li kienu mixja quddiem u dawk li kienu mixja wara dew jgħidu jgħidu Osanna lil bin David, imbierek minn ġej b'isem il-mulej, Osanna fil-għola tas-smewiet. Meta mbagħad daħal Ġerusalemm, il-belt kollha tqanqlet u n-nies bdew jgħidu dan minnu. U l-folo weġbuhom dan hu il-profeta Ġesu minn Nazaret tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Jesis, nimxu bis-slieb u ngħidu bil-ferħ lil Ġesu kif darba għamlet il-kontra tal-lum. L-ewwel jimxu l-Abbadini, warajhom is-saċerdoti, membri tal-kapitlu, Monsignor Istof, wara jimxi l-kor u jinsejbu imbagħad il-proċessjoni dawk il-frijaj tal-palm u l-ġemgħa ħalli nimxu proċessjoni waqt jinkantaw flimkien lejn il-katedrali. Is-saċerdoti
minajr bisa fit-texxi illum lil Kristu. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int lilna l-bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà meta rid li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u jieħu l-mewt tas-salib. Fil-ħnina tiegħek atina li s-sabar tiegħu ikun ta' talejm għalina u li jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-lajjin b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjim lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbisx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix miex nistħi. Il-kelma tal-mulej. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jitku bija, jajbuni ħarku rashom u jgħidu fidejn il-mulej intelaħa jeħilsu, ħajsalvaħu la bihi taxxa. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Ara l-klib daru miegħi, ġema ta' nies ħżiena trosni, tabu l-idejja u riġlejja, nista' nota dmi kollu. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. U jiġi qasmu bejniethom għall-libsa tiegħi jagħtaw ix-xorti, imma int mulej la titbieħax, għajnuna tiegħi fit-texenni. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Jien xandar ismek lil-ħuti f'nofs inġeman faħrek, faħru l-mulej intom li għandkom il-biża tiegħu, sepu intom il-kollu li Ġakob, ibżgħu minnu intom il-koll nisel ta' Iżrael. Flimkien? Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Alla tiegħi għaliex tlaqtni.
It-tieni qari Kristu ċekkel lilu nnifsu għalhekk Alla għollih. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa n-natura tal-sir. Sar jiġbeħ lil bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekkel lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tejjhom u kullu l-sien jistqar. Ġesu Kristu u l-mulej għal glorja ta' Alla l-Missier, il-kelma tal-mulej. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qasisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jiena natikom il-Ġesu fidejkom. u huma taħt 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtuhom il-Ġesu fidejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu. Fejn tridna inħejjulek l-iklaq tal-għejt? U qalilhom: morru l-belt għand it-tali wejdulu. Għallek li ma'allem, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Jien se nagħmel l-ikla tal-għejt għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għejt. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beta jistaqsih: Jaqgħu jien mulej. u Ġesu eġibhom: Dak li jmittidu u jbilli l-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permess tiegħu bin il-bniedem ikun moti fidej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradieħu qallu: Jaqgħu jien Rabbi. wieġbu Ġesu. Int qiegħed tgħidu. Huma u jieklu ħal ħobs fidejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu, kulu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi fidejh, ratti l-ħajr, newwillhom il-kalċi u qal: Ixorbu l-koll minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret għal-kotra għal-maħfra tad-dnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja, sa dakinhar li nixrob inbiġrid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu l-lolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom:
Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl. Għax hemm miktub, nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-mewt, immur il-Galilea qabilkom. Qabes Pietru u qallu, Jekk kulħadd jitħawat minħabba fejk, jien ma nitħawat qatt. qallu Ġesu. Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serdu, int kun ġaġħatni 3 darbiet. Qallu Pietru. Le ma nixħdekx, anqas jekk ikolli immut miegħek. U d-disċipli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-disċipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-disċipli Oqogħdu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. u ħamijaw il-Pietru u ż-żewġ ulied ta' Ġebdedew u beda isewwet qalblu u jiddejja. Imbagħad qalilhom Għandi ruħi mnikta għal-mewt, ibqgħu hawn u issru miegħi. mexa kemm xejn il-qudiem u jixteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid. Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien iżda kif trid int. Ġeħdejn id-disċipli u sabhom reqdin u dar fuq Pietru u qallu Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi? Isru u tolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dajjef. għattini darba reġa' mar jitlob u qal Missieri, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. mill-ġdid ġe u sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal binas ħallihom u reġa' mar jitlob għattili darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġeħdejn id-disċipli u qalilhom Issa se torqdu tistrieħu, ara, is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti fidejn il-mitimbin. Umu, ejjew immorru, araw dak li se jitradini huwa fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem, ġe Ġuda, wieħed mit-tnax, b'ġemgħa kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibewta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa, dak li kien se jittradeħ kien tawhom sinjal u qalilhom Lil dak li jimbus, daku qabduh. u minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu Islim għalik, Rabbi. u biesu. U Ġesu qallu Ħabib, għalhekk ġejt int? u mares u meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u silet is-sejf. Darab il-qaddej tal-qasis il-kbir u qatalu widintu. Imbagħad Ġesu qallu Erġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 leġjun tal-anġeli? Iżda mbagħad kif isseħħ l-iskrittura li tgħid li jekk għandu jsir? fl-istess waqt Ġesu qal Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħllem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex isseħħ il-kidba tal-profeti. imbagħad id-disċipli kollha telqu u ħarbu. Dawk li qabdu l-Ġesu ħaduh quddiem Kajfa, l-qasis il-kbir, fejn kienu nġabru l-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' mixi warajh mill-bogħod sal-palas tal-qasis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tispiċċa l-biċċa. L-qasisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xi dafolos kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xi dafolos ma sabux fuq ix-xixluh. Fl-aħħar sabu 2 u qalu Dan qal nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. il-qassis il-kbir qam u qallu Xejn ma twieġeb x'inhuma jiġdu dawn kontra tiegħek. ma Ġesu baqa' sieket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu Aħlif li fuq Alla l-ħaj wejdilna jekk intejx il-Messija bin Alla.
Allu Ġesu. Inti qiegħed tgħidu. U ngħidilkom ukoll min issa l-qudiem taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Mbagħad il-qasis il-kbir ċarrat il-biesu u qal Din dawa xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda. Ara smajtuha issa din id-dawa x'jidrilkom. huma weġbuh qalu Ħaqqu il-mewt. imbagħad besqulu fiċċu taħ bil-pon u xi ħud taħ bil-ħarta u qalulu Aqta minn tajjilek Messija din id-daqqa. intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-ħbitħa tal-parazz u resqet waħda għaddejja u qaltlu Intu koll kont ma' Ġesu tal-Galilija, imma hu ċaħat quddiem kulħadd u qal anqas naf xi trid tgħid. imbagħad warrab lejn il-bieb. Lemħitu għaddejja oħra u qalet il dawk li kienu hemm Dan kien ma' Ġesu ta' Nazaret. u reġa' ċaħat u ħalef. Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn ġest Pietru u qalulu Tassew intu koll wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. imbagħad qabad jisħat lilu nnifsu u jaħlef. Le ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih serdu idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu qabel ma s-serduk jidden int tkun ġa ċħadni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għada fil-ħodu l-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftehmu bejniethom biex il-Ġesu jaqtaw ilu għal-mewt. Rabtuħa għadduh magħhom biex jaduh fid-dejn il-gvernatur Pilatu. Imma Ġuda traditur meta ra Ġesu kien ikkundannat nidem u mar bi 30 biċċa tal-fiddant il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom Dnibt għaliex ittradejt demm blaħtija. iżda huma qalulu Aħna din x'inhija affari tagħna dak ara ħint. u wadda bil-flus fis-santwarju telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru il-flus minn hemm u qalu Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għaliex huma prezz tad-demm. ftehmu bejniethom u bil-flus xtraw l-għalqa tal-ħaddiem tal-foħħar biex fiha jidfnu l-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmit l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħ dak li kien ingħat permezz tal-profeta Ġeremija meta qal u ħadu 30 biċċa tal-fidda il-prezz dak li kien stmat bil-prezz moti minn Uliet Iżrael u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem tal-foħħar kif ikkmandani il-mulej. Ġesu waqaf quddiem l-gvernatur u da saqsih Inti s-sultan tal-Lut u Ġesu jiġbu. Int qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh, huma ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu m'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek. iżda hu anqas għal akkuża waħda ma wieġeb, hekk l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nar il-festa, il-gvernatur kien solt li jitlaq wieħed ħabsi, il-mirriedu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom Lil min triduni nitilqilkom lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu il-Messija. għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh il-Ġesu fideh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu batet tgħidlu. Isla ma jkollokx taqsam xejn ma dan ir-raġel ġust għaliex illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġielu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jaqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' saqsihom. Lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn Weġbiħu l-koll. lil Barabba. Qalilhom Pilatu. U se nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija Weġbuh il-koll salbu. u saqsihom. Imma x'għamel ħażin U ma aktar bdew jgħidu u jgħidu salbu. meta mbagħad Pilatu li kollox kien għal xejn, anzi li aktar x'kien itsinqala xi rewwiex ta', qabad ħasel idejh fl-ilma
quddiem il-poplu u qal. Jien minix ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabes u qal. Demmu fuqna u fuq ulidna. Imbattel ilhom il-Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat sawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-suldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżew u xeħtulu fuq mantara aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa bix-xewk u qasba fidu l-lemenija. Inxteħtu għarku btejh quddiemu u għadu jiddieħku bih u jgħidulu. Islim għalik, sultan tal-lut. Bes u fuqu u għadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddew biż-żufjett, neżżewlu l-mentar u xeddewlu l-ħwejjeġ u għadoh magħhom biex jisalbuh. Huma u sejrin sabu raġel minn Ċirene jismu Xmun u ġalu jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu l-Golgota, ġifieri post il-qorrija, ta' jixrob imbit b'taħlita mor u daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh qasmu l-ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti u jinxteħdu bil-qiegħda u qagħdu hemm għassa tiegħu. Qegħdulu fuq rasu l-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħidlek. Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Miegħu salbu wkoll żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u liħor fuq ix-xellug. Dak li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu. Int li tħott it-tempju u fit-3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk inti li ben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qasisin il-kbar dew jiddieħku bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu. Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax jisalva. U s-Sultan ta' Izrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemnu fih. U jafda falla ħajħilsu issa jekk iħobbu għax qal jien bin Alla. U bl-istess mod bdew maqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-sitzija l-qudiem weqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disasija. U madwar id-disasija Ġesu għajat bleħen qawwi u qal. Eli, Eli, lema sabaktani. Iġifieri, Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħu qalu. Lill-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fiet minnhom mar jiġri. Qabad sponża mimlija bil-ħal, waħħala f'tarf ta' qasba u ta' jixrob. Waqt li oħrajn qalu. Stenna, ħanaraw jiġix Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' qajjat qajta kbira u rat ruħu niżlu ftit għall-kubtejna. Wara l-purtira ta' santwarju ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna iċsma ta' assissi ta' qaddisin li kienu mietu. Li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u dehru l-ħafna nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu mija wasta ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dan kollu intlew biża li ma bħalu u qalu. Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bot. Dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija Ġakbu Ġuseppi u u li Zebedew. X'insar fil-għaxija ġie raġelani minn Arimatea jismu Ġuseppi li wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien imħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra beqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar.
L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, l-qassisin il-kbar u l-Farizej inġabru għand Pilatu u qalulu. Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum, mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum. La ma jmorrux jiġu d-disċipli tiegħu jisirquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet. U hekk il-qerq tal-aħħar ikun għar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu. Għandkom lassa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. Huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej. Id-tifħir lilek Kristu. Il-portiera tat-tempju inqasmet minn fuq s'isfel. Kien hemm portiera li kienet tagħti l-arka. L-arka kienet dik il-kaxxa illi fija kien hemm ftit manna, il-baston ta' Aaron u t-twabel tal-liġi. U kienet tfisser allowt il-preżenza tal-Alla, kienet il-qalba tat-tempju. U kien hemm portiera qudiema u din il-portiera kienet tqila, kbira u tinfetaħ biss darba fis-sena. U kien jidħol fija wara l-portiera il-qassejs il-kbejr biss u ħadd iktar. U din il-portiera ċartet minn fuq s'isfel. Għaliex iċċartet? Għax dak li qabel kien moħbi Alla l-preżenza tal-Alla moħbija mottija, issa kixfet. U mhux kemm infetħet li ċartet. Iċċartet b'tali mod li ma tistax terġa' tinħat. Ma tistax terġa' tingħalaq għax Alla wera lilu nnifsu. U x'ħejn u kejf wera lilu nnifsu. Interessanti għax l-ewwel li ndunaw min kien Ġesu fuq is-salib kienu in-nies in ġenerali li kienu hemmhekk jgħidu salbu salbu. Il-Fariżej u l-Iskribi illi lin-nies anqluhom u xewxuhom biex imorru kontra tiegħu u l-ħallilin li kellhom salbin miegħu. Għaliex huma l-ewwel li jarfuh? Għax qalu sentenza fil-Vanġelu li hija tal-ġen sabiħa. Hija l-isbaħ definizzjoni ta' Alla, l-isbaħ definizzjoni ta' Ġesu. Kif akkużawh fuq is-salib in-nies, kif akkużawh il-Fariżej u l-Iskribi u l-kapijiet tal-Lut u kif akkużawh il-ħallelin li kienu salbin miegħu. Qalu dan salvu oħrajn imma lilu nnifsu ma jistax isalva. Hija l-isbaħ definizzjoni ta' Alla. Jaqbdek il-bart x'in tismagħha u tipprova tifhimha. Hawn xi ħadd li jipprova jsalva lill-oħrajn u ma joqgħodx attent biex isalva lilu nnifsu wkoll. Hawn xi ħadd. Jekk hawn xi ħadd huwa Ġesu li jsalva lill-oħrajn u ma jsalvax lilu nnifsu. Huwa Ġesu. Huwa Alla illi ċarrat il-portiera minn fuq s'isfel u qiegħed jgħidilna isma' jien ġejt biex insalvak, biex insalva lilek, int fejn int, f'liema sitwazzjoni tinsab. Ħuti eżies, ejjew aħna li bdejna din il-ġimgħa sabiħa, din il-ġimgħa għażiża, din il-ġimgħa kbira, ejjew inħallu lill-Ispirtu tal-Alla jidħol fina bil-mod il-mod, għada, pitada, l-erba, l-ħamejs, ejjew bil-mod il-mod, il-ġimgħa, is-sibt, il-ħadd. Inħallu l-Ispirtu tal-Alla jidħol fina biex jibnina. Għax dak il-blat li jinqasam, dak it-terremot li sar, għandu bżonn matul din il-ġimgħa jsir fija, isir fina. Id-dinja l-qadima tal-bniedem egoista li jirraġuna l-ewwel jien imbagħad jekk jibqa' jien, ġiet meżza, ġiet imfarka, ġiet imkisra minn din ir-raġuni, minn din il-loġika l-ġdida ta' Ġesu. Salvu oħrajn, imma lilu nnifsu ma jistax isalva.
Fidi sħiħa nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Sidna Ġesu Kristu illum daħal Ġerusalemm fost lajjat ta' tfal tal-Lut biex jagħti bidu għal passjoni ta' tbatija u tal-imħabba tiegħu. Nissieħbu magħhom aħna wkoll u b'ferħ kbir infaħruh u ngħidulu imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Intlajt brieda sħiħa lejn Ġerusalem biex tbati u tmut għalina u hekk tidħol fil-glorja tiegħek. Wassal il-Knisja tiegħek għal ferħ tal-għid bla tmiem nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Inġejt fid-dinja biex issalva lil midinbin. Wassal fis-saltna tiegħek lil daw kollha li għandhom il-fidi, it-tama u l-imħabba nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Intajt kotra ta' grazzja lid-dinja bil-passjoni tiegħek. Għamel li ngħixu dejjem bl-ispirtu li tajtna fil-mamudija nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Int iċċekkint u obdejt sal-mewt tas-salib. Għamel li l-qaddejja kollha tiegħek jobdu dejjem u jżommu sħiħ sal-aħħar nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. F'dan il-jum dinji dedikat liż-żgħażagħ nitolbuk għaż-żgħażagħ kollha biex jibqgħu jissaħħru wara Kristu waqt li jurihom is-sigriet tal-milja fil-ħajja imwettqa fil-mewt glorjuża tiegħu fis-salib nitolbu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Mulej Ġesu Kristu, għatina li niċċelebraw il-misteru tal-passjoni tiegħek biex ikollna l-maħfra ta' dnubietna, ħalli bil-ferħ imbagħad niċċelebraw il-misteru tal-qawmin tiegħek mill-imwiet. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Waqt l-offertorju, aħna nemmnu li qed nippreparaw biex inkunu preżenti fuq il-Kalvarju, fejn Ġesu jagħti ħajtu għas-salvazzjoni tagħna. Dan hu l-artal tas-sagrifiċċju li fetħilna l-ġenna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina, mhux għax jistħoq ilna minħabba xi għemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għal ħatja. U għal-ħżiena jilqa' kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja kiseb għalina l-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk b'ferħ kbir u intennulek. Għaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Manuel u Tarċisja Ċefaj, Antonia Cini, Mario Azzoppardi u Cettina De Brincat, Adriana Ġus, Tolibo Ħaġar u l-erwieħ tal-familja Merċieqa, Donna De Brincat, Joe Grek u Marian Grek. Ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija,
mal-Arustaħa San Giuseppe, mal-Apposti, ma' Sant'Ursula Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jsalvu oħrajn imma mhux lilu nnifsu, li jerfa' fuqu l-ħtijiet tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. It-qarbina mqazza hi l-frott tal-imħabba ta' Alla għalina. Ejjew ma nħallu xejn jifridna minn din l-imħabba tremenda. Ejjew nitqarbnu b'qalb niedma u ferħana.
nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don qaddis tiegħek, fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemnu, hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna l-premju li lejh aħna mixja bi Kristu Sidna. Nwassilkom l-aħħar avviżi. Infakkar li dalodu għandna Patri Kapuċin disponibbli għal qrar sa nofsinhar neqsin kwart biex naħsbu nippreparaw ruħna anke spiritwalment għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet importanti li qed niċċelebraw. Ikonna qudies oħra fil-11:09 dalodu, wara nofsinhar illum fil-katedral ma jkollniex il-qudisa tas-6 u s-7:15 peress li fis-6 tibda ħirġa l-proċessjoni tal-Passjoni sad-9:30. U għal momenti ngħixuh b'devozzjoni u ġabra kemm jista' jkun insegwu anke il-kummentarju li jkun għaddej li jispjeganna dak li nkunu qed nipparteċipaw fih. Ikun hemm ukoll is-sem tal-kapitlu tal-katedral u tal-banda ċittadina Leone. Għada it-tnejn fil-5 ikonna l-aħħar sessjoni tal-katekizmu għal years 3, 5, 6 u Form 1 qabel il-waqfa tal-vakanzi tal-għajt. Imbagħad il-katekizmu jerġa' jkompli it-tnejn 13 ta' April. Nafżaw illi Monsignor Isqof ser ikun qiegħed imexxi l-lezzjo divina matul il-ġimgħa mqazza mit-tnejn sal-ġimgħa fit-8 ta' filgħaxija f'Dar Manresa. Mistiedna l-koll biex ngħixu dawn il-ġran eżies fis-smieħ tal-kelma talla. Nhar l-erba' fis-7 ta' filgħaxija jkollna via sagra fil-beraħ fiċ-Ċittadella, nagħmlu ftit sagrifiċċju tar-Randan nattendu bih ġarna għal dan il-mument ta' talb. Nhar il-ħamis jum importanti, ħamis ix-xirka u jum is-saċerdozju. Fid-9 ta' filgħodu jkollna l-pontifikal minn Monsignor Isqof li fih aħna s-saċerdoti nġeddu l-wedijiet saċerdotali tagħna u jitbirku iżjud għas-sagramenti tal-katekumeni tal-Griżma tal-Isqof u l-Griżma tal-Morda. Inħeġġukom ħafna titolbu għas-saċerdoti għal-qdusija tas-saċerdoti u għal aktar vokazzjonijiet. Il-ħamis fis-6:30 ta' filgħaxija ikonna pontifikal mill-Isqof li fih issir it-tifkira tal-ħasil tar-riġlejn. Infakkar li l-ġbir li jsir nhar il-ħamis waqt il-qudisa ta' filgħaxija ikun biex ngħinu lis-saċerdoti li jinsabu fil-ħtieġa. Wara l-Ewkaristija tittieħed fl-artal ta' ripożizzjoni u jibdew is-seba' visti. Il-katedral idum miftuħ sa 11 ta' bil-lejl u l-ġimgħa l-kbira filgħodu jiftaħ fis-6 għal dawk li jixtiequ jagħmlu s-seba' visti fil-privat. Nhar il-ġimgħa l-kbira nfakkar li hemm l-obbligu tas-sawm u l-astinenza u l-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira fil-katedral tibda fit-3 ta' wara nofsinhar. Nhar is-sibt ġej niċċelebraw il-vġieli solenni tal-Għid, funzjoni l-iktar waħda importanti tas-sena liturġika. Hawnhekk tibda fit-8 ta' filgħaxija bit-berik tan-nar. Nippruvaw nattendu l-kol kemm aħna għal dan il-moment ta' fidi fi Kristu Rxoxt. U fl-aħħar nett, id-berik tal-familji qed jiġi mqassam fuq 3 ġimgħat jibda l-għada tal-Għid 6 ta' April sal-24 ta' April mill-4 ta' wara nofsinhar il-quddiem. Għal din l-okkażjoni ta' darba fis-sena importanti li sakemm ikun possibbli ikun hemm preżenti l-membri kollha tal-familja ħalli niltaqgħu ftit flimkien u anke naqsmu mument ta' talb. Min ikollu xi diffikultà fil-ġranet indikati fil-programm li tqassam mal-bulletin ta' dan il-weekend jaħseb ikellimni mal-ewwel ċans possibbli. Nitolbu il-barka ta' Alla. Alla, missier ta' kull ħiniena li bil-passjoni ta' ibnu ta'kom eżempju ta' mħabba jagħtikom li taqdu l-Alla u lill-bnedmejn u tiksbu d-don kbir tal-barka tiegħu. Amen. Iwassalkom għal ħajja ta' dejjem lilkom li temnu li l-mewt ta' Kristu teħliskom mill-mewt ta' dejjem. Amen. Bħalma timxu fuq l-eżempju tal-umiltà ta' Kristu, hekk il-mulej seħibkom miegħu fil-qawmien għal ħajja. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier li Ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.